F'laqaf Kastilja mal-Kummissjoni għad-Drittijiet tal-Persuni b'Diżabilità, il-Prim-Ministru Robert Abela sema kif restrizzjonijiet li tieħdu fl-aħħar xhur minħabba l-imxija ħallew impatt fuq ħajjet il-persuni b'Diżabilità. Fil-waqt li tenna li dan huwa gvern aċċessibbli għal kulħadd u dejjem miftuħ għad-dialogu, il-Prim-Ministru qal li l-eħfef ħaġa l-gvern hija li jżid ir-restrizzjonijiet. Mhux lakemm iżid ir-restrizzjonijiet. Dik hija l-eħfef ħaġa fil-verità għall-gvern li jżid u jżid ir-restrizzjonijiet. Mhix diffiċli biex tagħmilha, imur biss avviż legali fin-nofs. Imma tittala l-impatt. Il-Prim-Ministru qal li fil-moment l-unika soluzzjoni tibqa' l-osservanza ta' restrizzjonijiet preżenti u hawnhekk wieħed żieda fl-infurzar u fis-sorveljanza. Tenna li ma jistax ikun hemm settur li jerfa' piż akbar minn oħrajn u saħaq fuq il-bilanċ bejn ir-restrizzjonijiet u l-isforzi tas-soċjetà biex għadha ikun aħjar millum. Il-Kummissarju tal-Kummissjoni għad-Drittijiet tal-Persuni b'Diżabilità, Oliver Scicluna, qal li l-aktar nies li ntlaqtu mill-effetti tal-pandemija kienu persuni b'diżabilità severa, fosthom dawk fl-ispettru tal-awtiżmu, persuni b'nuqqas intellettwali u dawk bi problemi tas-saħħa mentali. Dan minħabba ċertu restrizzjonijiet li ġabu magħhom nuqqas ta' terapija bħal speech and language therapy, occupational therapy u physiotherapy. Dwar l-edukazzjoni Oliver Scicluna saħa li jemmen fit-tagħlim li jingħata fuq il-bankijiet tal-iskejjel. Irridu nżommu f'moħħna li minn wara screen ma jiggwadanjax kulħadd. Hemm numru kbir ta' studenti li għandhom kundizzjonijiet li jibatu biex ikampaw mal-edukazzjoni. L-edukazzjoni hija dritt fundamentali tal-bniedem kif qed kemm il-darba u din il-pandemija jekk tista' sejħi la pandemija xiena ma nafx meta se tieqaf, ma nafx meta se naslu għal punt li ngħidu aħna sejf. Ma nistgħux iwaffqu li ngħixu ħajjitna. Oliver Scicluna fakkar li ħajjet il-persuni b'diżabilità tiddependi fuq ħafna servizzi li jeħtieġu li jibqgħu jingħataw u saħaq li l-persuni b'diżabilità jissakru fid-djar residenzjali mhijiex soluzzjoni. U appreżenta riċerka li saret mill-Kummissjoni lill-Prim-Ministru u ringrazzjah għal mod kif mexxa lill-Gvern fl-aħħar xhur bir-riżorsi li kellu u bl-arfin limitat f'sitwazzjoni li qed tinbidel kuljum. Intant flaqa oħra mal-Alleanza kontra l-Faqar, il-Prim-Ministru fakkar fil-mira ewlenija ta' dan il-Gvern, dik li kompli jaħdem biex inaqqas il-faqar f'pajjiżna. Biex tindrizza sew is-suġġett li għandha taċċetta li jeżisti. Ma titlaqx mill-puntatlu li l-faqar huwa perċezzjoni, għax jekk temmen li l-faqar huwa perċezzjoni ma tista' qatt tindirizzah mhux ġost. Il-faqar huwa realtà. Realtà li teżisti madwar id-dinja inkluż f'pajjiżna. Robert Abela sema l-miżuri tal-vouchers u tal-għajnuna fil-ħlas tal-pagi u qal li dawn kienu intiżi biex isaħħu l-boots tal-ħaddiem. Il-Prim-Ministru tenna l-impenn tal-Gvern li waħda mill-pedamenti tiegħu hija r-ruħ soċjali li jkompli jaħdem biex jara li l-faqar f'pajjiżna jiġi eradikat. Matthew Borch, mill-Alleanza kontra l-Faqar, preżenta dokument ta' proposti lill-Prim-Ministru bit-tema ekonomija inklusiva x'pronata minn kulħadd. Irrikonoxxa li sena wara sena l-istatistiċi juru li l-faqar qed jonqos, iżda appella biex isir aktar ħalli kulħadd igawdi mill-għajnuna li tingħata u saħaq fuq l-importanza li fiċ-ċentru tal-politika dejjem ikun hemm il-fqir.